Il-kumpanija England Insurance ikkommemoraw il-25 anniversarju tagħhom bħala aġenti ta' Mapfre Middlesea mill-1993 l-hawn. Wara li twaqfu 37 sena ilu, id-diretturi tal-kumpanija esprimew sodisfazzjon għal dan il-jum illi fi kliemhom jiċċertifika s-servizz tajjeb illi joffru id-9 impjegati li tħaddem magħha sa issa din il-kumpanija. Fiż-żjara li għamel il-Prim Ministru Joseph Muscat, id-direttur tal-kumpanija Peter England kellu ċans li jiddiskuti mal-Prim Ministru l-isfidi li qed jaffaċċjaw in-negozji żgħar u triq il-qudiem f'dan is-settur. Inċentivi tal-Gvern hemm diversi għaddejjin, kemm biex jgħinuk b'mod finanzjarjament bħala tax incentives, li konna niddiskutu mal-Prim Ministru huma challenges li qed jiffaċċjaw ruhom kumpaniji żgħar li għalina huma l-qafas tal-ekonomija Maltija, fejn qed jiġu ħafna regolamenti mill-Unjoni Ewropea jintefgħu fuqna u insibu diffikultajiet hemmhekk. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li din il-kumpanija minkejja li hija żgħira fiċ-ċokon tifforma parti minn negozji żgħar u tal-familja li f'pajjiżna huma s-Sinsla tal-Ekonomija Maltija u għaldaqstant il-Gvern jinsab impenjat li jindirizza l-isfidi li jaffaċċjaw dawn in-negozji.